Din bħal meta naqbdu l-ilma u noħorġuh mid-dajsa malajr fil-ġenn. Imma illum meta suppost kelkom pjan, illum meta suppost kontu tafu x'ser tagħmlu, il-Ministru tal-Finanzi reġa' tagħna budget illi fih kull ma tagħna l-pala biex bil-vouchers nerġgħu noħorġu l-ilma mid-dajsa. Dan mhux l-aqwa budget fl-istorja ta' pajjiżna, Mr. Speaker. Dan huwa l-akbar deficit fl-istorja ta' pajjiżna. Gvern tal-copy and paste. Jikkopja minn sena l-oħra u mbagħad jgħidilna li dan huwa l-akbar budget fl-istorja. Mhux bil-fors ikun l-akbar wieħed jekk dejjem iżid minn sena l-oħra u dan dejjem jikber. U verament ma setax isib terminu aħjar, Mr. Speaker. Għaliex indubjament dan huwa budget virtwali, budget ta' realtà virtwali. L-ekonomija ta' dan il-gvern inbiniet fuq mudell ta' steroids ekonomiċi.